Hawnhekk f'dan il-kwiet qegħdin f'wieħed mit-tliet villaġġi biss li hawn f'din il-gżira żgħira. Gżira li kull hawn 1000 ruħ u tista' tgħid 6 toroq prinċipali biss. Iżda li dawn l-1000 ruħ malli semgħu din it-traċedja qabdu l-kutri u qabdu l-ħwejjeġ u niżlu fil-port biex jagħtu l-ewwel għajnuna lill-passiġġieri kollha tal-cruise liner. Il-ħwejjeġ għaliex uħud mill-passiġġiera li kien hemm fuq il-vapur kienu diġà qegħdin ġol kabina tagħhom u tista' tgħid ħarbu mingħajr xejn. Saħansitra uħud minnhom lanqas ħwejjeġ għalhekk dawn ir-residenti mill-ewwel tawhom l-ewwel għajnuna b'kutri u anke ħwejjeġ. Hawnhekk f'dan il-villaġġ kwiet, f'din il-gżira kwieta, anke uħud mid-djar kważi kollha għad għandhom iċ-ċavetta mal-bib. Hawnhekk qalulna wkoll ir-residenti li jekk kif il-passiġġieri niżlu mill-cruise liner ħarbu mill-cruise liner spiċċaw fil-knisja li hawn u fl-unika skola li hawn. Għalhekk dawn inbidlu mill-ewwel fi ftit minuti f'dormitorji għal dawn il-passiġġieri. Hanno aperto tutte le case, le chiese, un macello, laggiù di vedere la gente con le coperte, chi gli dà scarpe, chi gli dà roba. Ecco. Minn hawnhekk kif tistgħu taraw warajja hawn ix-xena kera ta' dan il-vapur nofsu merreq mill-loli. Xena li ma tnessi l-ħadd hawnhekk f'din il-gżira ta' minn xi għadda dan il-post u minn xi għaddew dawk il-passiġġieri. Għadna kif iltqajna ma' resident li qalilna li waqt hekk kif ra x'ġara ra dan l-inċident mill-ewwel ra l-passiġġieri jaqbżu minn hawnhekk biex jaħarbu minn fuq il-vapur. U mill-ewwel hu niżel hemm isfel biex jagħti l-ewwel għajnuna lill-passiġġieri. Għalina li kien hemm waħda mill-animators li din kellha nofs wiċċha maqsum u kollu dem iżda minkejja dan baqgħet tgħin il-passiġġieri u bdiet tgħidilhom biex jaħarbu u anke bdiet iddaħħaq it-tfal li bdew jibku. Għalilna li bil-lejl għadu sa issa jibki għaliex jisma' l-biki ta' tfal jippruvaw jaħarbu minn dak il-vapur. Filmati mill-ajru bl-infrared uraw li waqt l-inċident il-passiġġieri bdew ħarġu jiġru fuq in-naħa ta' fuq tal-vapur u bdew jaqbżu bit-tama li jsalvaw. Uħud mill-vittmi diġà konfermawna hawnhekk mietu minħabba li l-ilma kien friżat u anke jista' jkun minħabba l-oli li qabżu minnu. Hawnhekk fejn qiegħed bħalissa kien l-ewwel post fejn il-passiġġieri missew l-ewwel art wara li ħarbu mill-vapur ta' warajja. Kull maw distanza bejn 300 u 400 metru. Kien hemm ukoll residenti li mill-ewwel ħarġu bid-dajes privati tagħhom biex jgħinu lill-passiġġieri. Għaliex il-lifeboats ma ntużawx kollha minħabba li l-vapur il-mod kif ereq l-aġemba il-lifeboats kollha ma setgħux jitniżlu għalhekk kien hemm bżonn l-għajnuna ta' residenti. Il-vapur qiegħed daqshekk viċin mhux għaliex ħabat f'dak il-pożizzjoni, iżda għaliex il-kaptan wara li ħabat daħal kemm jista' jkun aktar viċin tal-art biex kif qal u stess il-passiġġieri ikunu viċin tal-ewwel art u jkun hemm inqas vittmi. U qal jinsalvajt eluf ta' persuni. Station, stiamo procedendo con la calma, l'imbarco sulle lance, siamo davanti all'isola.